Għalkemm għadna maħniex b'mod uffiċjali fl-istaġun tas-sajf, it-temperatura se tkompli tiżdied bil-medja tul il-jum sas-sebt li ġej tkun ta' 33 grad Celsius. Fil-fatt, il-previżjonijiet tat-temp qed jindikaw li sħana se tippersisti f'dawn il-jiem. It-tlieta u l-ħamis b'mod partikolari, it-temperaturi se jinħassu ferm aktar minn 35 grad Celsius. Id-Direttorat tas-Saħħa fi stqarrija fakkar li f'dan il-perjodu wieħed irid jixrob regolarment, jiekol affarijiet friski, ma joqgħodx fix-xemx għal ħin twil b'mod speċjali bejn l-10 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar u biex wieħed jilbes ilbies ħafif. Wieħed għandu wkoll jevita milli jagħmel eżerċizzju fl-aktar ħinijiet sħan tal-ġurnata. Id-Direttorat tas-Saħħa qal li anke min joqgħod id-dar għandu jżomm lilu nnifsu frisk. Wieħed għandu wkoll jevita milli jixrob ħafna luminati. Id-Direttorat tenna li jekk wieħed bil-forsi rid joqgħod fix-xemx minħabba x-xogħol għandu jipprova joqgħod fid-del jew jintilek bil-krema protettiva u jilbes ukoll kpiepel protettivi u komdi. Sar appell biex wieħed ma jħallix tfal jew annimali fil-vetturi, peress li meta l-vetturi jkunu fix-xemx, it-temperatura fil-karozza taf tiżdied b'10 gradi Celsius fl-ewwel 10 minuti u f'temp ta' sija il-karozza tkun bejn 22 u 25 grad Celsius aktar sħuna minn dik ta' barra. Intant, it-temp sħun ta' bħalissa jaf wassal biex isiru anqas donazzjonijiet ta' demm milli jkun hemm bżonn b'mod normali. Għaldaqstant, jekk tħossok f'saħħtek, il-Bank tad-Demm qed jappella biex wieħed imur jagħmel din lotja nobli.